Irrid immexxi messaġġ b'saħħtu favur Malta. Kienet din il-weda li għamel il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Gregg f'kummenti lil Net News ftit qabel ma ħalla pajjiżna biex jattendi għal summit fi Brussell. Din se tkun l-ewwel żjara uffiċjali bħala kap tal-Partit Nazzjonalista barra minn xtutna b'mod fiżiku għal Bernard Gregg. Iva, se jkun l-ewwel opportunità niltaqa' wiċċ imwiċċ ma' diversi mexxejja Ewropej inkluż kapijiet ta' partiti, però wkoll ta' gvernijiet li flimkien wara li kellna relazzjoni virtwali issa mmorru l-relazzjoni fiżika din niltaqgħu nitkellmu nmexxi anke il-każ ta' Malta anke dwar ir-reputazzjoni ta' Malta li Malta hija ħafna aħjar minn dak li niġi deskritt minkejja li aħna nafu li għandna diffikultajiet xorta waħda rrid immexxi messaġġ b'saħħtu favur Malta. Malta u l-Maltin għandhom bżonn li jkollhom vuċi b'saħħitha fl-Unjoni Ewropea għandhom bżonn vuċi b'saħħitha wkoll mal-mexxejja l-oħrajn ħalli anke dwar waqt dan is-summit anke meta nitkellmu dwar COVID, meta nitkellmu dwar anke s-sistemi ta' vaċċinazzjoni, se nitkellem dwar kif Malta marret il-qudiem u anke mxiet tajjeb f'dan ir-rigward anke ħalli nuru li f'dan il-pajjiż meta nagħmlu affarijiet bis-serjetà u flimkien nagħmluhom sewwa. Bejn il-ħamis u l-ġimgħa se jkun qed jittella s-summit għall-kapijiet tal-partiti fih dan il-Partit Popolari Ewropew. Tul dan is-summit se tattendi il-President tal-Kummissjoni Ewropea Ursula von der Leyen. Jakkumpanjaw lill-kap tal-Partit Nazzjonalista għal dan is-summit hemm is-Segretarju Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista Michael Piccinino kif ukoll is-Segretarju Internazzjonali tal-Partit Nazzjonalista Rosalind Borchnight.